Mill-ewwel ta' Lulju ta' din is-sena id-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva u l-Kura fil-Komunità se jżid ir-rata ta' sussidju fl-iskema Home Helper of Your Choice minn 8 euro għal 10 euro fis-sija. Dan bilan li iżjed anzjani jkomplu jgħixu fil-kumdita ta' darhom bl-għajnuna ta' persuna magħżula. Dan tħabbar mis-Segretarju Parlamentari responsabbli Malcolm Pola Ġużgalja waqt żjara f'dar f'Ħażebbuġ, proprjetà ta' anzjan li qed igawdu minn benefiċċju tal-Gvern. Permezz ta' din l-iskema il-benefiċjarji eliġibbli jistgħu jimpjegaw helper biex jassistu lill-anzjani filwaqt li jirċievu sussidju għal kull sija approvata. Dwar dan tkellmet Ozjana Baldacchino, qariba tal-koppja anzjani, fejn saħqet li grazzi għall-għajnuna li qed tingħata dawn jistgħu jgħixu b'mod indipendenti. Jinsabu kontenti ħafna li bis-servizz li qed tituhom u anke għajnuna tajba wkoll għax tgħinhom iżjed u jkunu aktar kuntenti u moqdijin. B'investiment dirett mill-Gvern ta' aktar minn 300,000 euro, 495 anzjan diġà jibbenefikaw minn dan is-servizz. Dan ifisser li qed tingħata madwar 700 siegħa ta' għajnuna fil-ġimgħa. Dr. Ġużgalja saħaq li din l-inizjattiva turi l-impenn tal-Gvern biex jingħata l-appoġġ kontinwu lill-anzjani. U llum fil-fatt qegħdin naraw ukoll li wieħed minn dawn is-servizzi, is-servizz tal-helper fid-dar, qegħdin naraw li nżidu aktar is-sussidju li qed jagħti il-Gvern, ir-refund li qed jagħti il-Gvern minn 8 euro kull siegħa għal 9 euro kull siegħa.